ħassbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħobb tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Dan huwa l-Bużu, għandu 6 snin u jgħix ġo dar ġkejkna fir-Rabat flimkien mal-mama, il-papa, ma' oħtu u 4 ħutu subien. Il-familja tal-Bużu tħobb tara l-futbol fuq it-television. Papa, la nikber irrid insir plejer tal-futbol bħal dawk tat-television, qal il-Bużu. Il-papa ħares lejh u tbissem. Naħseb tissib iż-żarbuna maġika biex issir bħalhom ibni. U dak il-lejl il-Bużu ħolom ħolma b'żarbuna maġika li bdiet tgħinu jilgħab il-futbol bħal dawk tat-television. Mal-istembaħ il-Bużu qal lill-papa: xi darba se nsib iż-żarbuna maġika li biha il-ħolma tiegħi issir ta' vera. Inti għandek żarbuna maġika? Jien naħseb li sibta tiegħi. Il-papa ma setax ma jitħakx meta ħares lejn wiċċ ibnu. Il-Bużu daħħala f'rasu li se jibda jitrenja l-futbol kuljum. Jien se nagħmel ħilti biex dil-ħolma sseħħ tas-sew. Imma kif kien se jitrenja bla ballun tal-futbol? Jistaqsi lill-mama u lill-papa biex jixtrulu wieħed. Jiddispjaċina, taf kemm inħobbuk, imma m'għandniex biżżejjed flus biex nixtrulek ballun tal-futbol, qalulu il-mama u l-papa. Il-Bużu nfexx jibki. Għaliex qed tibki, staqsih missieru. Inħossni mdejjaq wisq, qallu l-Bużu. Irrid nilgħab il-futbol, imma m'għandix ballun. Min jaf kemm il-ballun għandkom intom mhux vera? F'daqqa waħda l-Bużu waqaf jibki, mesa ħidmuh u qam fuq tiegħu. Naf x'nagħmel, għajjat, nagħmel ballun mill-gazzetti l-qodba tal-papa. B'hekk inkun nista' nixxuttja l-ballun bħal dawk il-plejers li nara fuq it-television. U l-Bużu beda jitrenja kuljum. Kuljum, u beda jsir tajjeb. Anke l-iskola rrid jibqa' jitrenja. Xtaq iqassam il-ballun lil-ħbiebu, imma dawn ma xtaqux jilagħbu l-futbol il-ħin kollu. Taf x'għamel, ra l-ħajt qudiemu, għaddielu ħsieb, nista' nixxuttja l-ballun mal-ħajt, ħaseb. Il-ħajt qatt ma jgħejja. Ġenjali dal-Bużu wkoll. Bużu, sejjaħlu l-għalliem, mhux aħjar tidħol lura fil-klassi? Jum minnhom sebaħ speċjali. Wieħed mill-ħbieb tal-Bużu għala ballun bħala rigal għal eluq sninu. Il-Bużu ħutu s-subien malajr ġrew barra biex jilagħbu mal-ħbieb tagħhom, inġabru ċorma tfal kollha jixtiequ jilagħbu l-futbol. Iżda biex jilagħbu l-futbol kellhom bżonn ground. Imma l-Bużu sħabu malajr sabu soluzzjoni. Sar il-ħin.